Mela jiena ma nafx insuq ir-rota. Imma mhux għall-istess raġuni ta' Maja. Jien kont uħob nilab il-futbol, mux nuqot nġri bil-rota meta kont żgħira. Ġuvni. Allura. Ġifieri f'kemm waħda, skużani għal minni tirana, mhux għax kienet ċaflanga bħali. Le, mhux għax kont ċaflanga. U lanqas għax kont inħobb l-affarijiet bil-frilli u bil-qofa. Ġuvni. Kont inħobb. Ġuvni, ġuvni. Ġuvni zaħ. Ġuvnot. Imma kont naqamelħa u kol kont zaħ. Għadek. Mux l-embdil. Għalissa sik solt. Mela tira t-tiġi, mela darba provajt insu il-rota. U? U mux provajt, darba kien hemm ħabib tiegħi, battu ħadd il-rota. X'ismu? Ryan. Skun jagħmu? Għandu l-ajruplan illum? Le, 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 le. Insomma, mhux dak taħta liku. Laqas. M'għandux ajruplan iżgħari tajjarhom. Mhux kortis. Laqas. Eh, ħafna. Insomma, nadal. Eħe. U ħatlu r-rota u ma kontx naf li daw ir-roti jkunu bla brejkiet kif dit tgħidis. Eh, mela, dak titwaqafhom bil-petta żarbum minn wara. Eh, ma jara ma nafx. Eh, sewwa. U jiena niżla niżla. U ġifieri qatt ma kont soqt rota u bilanċajt mal-ewwel. Li bdejt naqan. Tiskessaħx dan. Ok, fjestajkom. U mux tal-li mal-bilanċi għaj, tal-li tirt minn fuq għad il-rota. Jinnem minna, ħajlek għal-fex, minna ma tkunx ta' fissu il-rota u titla fuqa. U taqbad tan taqbad bl-speed. Għasna, spiega l-mara tiegħi, ta' n-niprofa l-li 1040 sena.